Mal-50 ktieb jinsabu finalisti għal Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Premju prestiġjuż ferm li l-proċess tażla u aġġudikazzjoni tiegħu fl-aħħar snin raw titjib sostanzjali. Mark Camilleri, l-kap eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali għall-Ktieb, innota li l-proċess rigorus tal-premju jiżgura li dawn il-kotba huma ta' kwalità li sejjaħ eċċezzjonali. Fil-fatt għalkemm ma jidirx li hu l-każ, is-serjetà titlob li floti tal-premijiet hemm mekkaniżmi f'każi mhux mistennija ta' nuqqas ta' kwalità. Sitwazzjoni bħal daw jista' jkollok sitwazzjoni li iva, jekk l-aġġudikanti jaraw li l-ebda ktieb ma jilħaq il-livell stabilit, mela l-premju ma jingħatax. U dik hija possibilità ġifieri. Il-kodba finalisti jidħlu għal premju Tera Maxka, dak fis-sezzjoni għat-tfal li se jitħabbar lejlet il-Festival tal-Ktieb fit-8 ta' Novembru, kif ukoll il-Premju Nazzjonali għall-Ktieb li jitħabbar f'ċerimonja f'Kastilja taħt il-patroċinju tal-Prim Ministru f'Diċembru. Barra minn hekk is-sezzjoni ta' tfal tinqasam f'kategoriji skont l-etajiet u tal-adulti skont is-suġġett, jiġifieri romanzi, novelli, poeżiji, traduzzjonijiet, riċerka ġenerali u riċerka storika. Camilleri qalilna li qudiemna kellna l-aqwa kodba li ġew pubblikati fl-2015. Kodba ta' kwalità li dejjem qed tiżdied kemm bħala kontenut imma anke bħala produzzjoni u pubblikazzjoni. Għandna kittieba u letteratura u storja u akkademja illi tilħaq livelli internazzjonali ġifieri bla ebda dubju ta' xejn. Il-kwalità tal-kodba tagħna dejjem qed titjib u ovvjament dan huwa wkoll waħda mir-raġunijiet għal n-nies qed jaqraw iktar kodba hawnhekk f'Malta wkoll. Dik nafuha ġifieri hija statistikament pruvata li l-Maltin qed jaqraw iktar kodba. Camilleri nnota li s-sezzjonijiet kollha huma ta' preġġju kbir. Innota però li r-romanzi għandhom valur interessanti għaliex ħafna drabi jirriflettu l-ispirtu tas-soċjetà u n-nazzjon. Fejn inti qed tgħid li isma' ir-romanz tiegħi għandu l-istatus kważi illi jirrappreżenta l-ispirtu u dak li għaddejjin minnu bħala soċjetà f'dak iż-żmien. U ġeneralment ir-romanzi illi jerbħu l-premju huma dawk ir-romanzi illi jirnexxielhom jinkapsulaw dan l-ispirtu. Camilleri tenna li l-proċess ta' aġġudikazzjoni llum huwa qiebes u rigorus ħafna, b'mod li l-aġġudikanti jiskrutinizzaw u jiddiskutu l-għażliet u x-xogħol ta' aġġudikanti oħra. B'hekk ikunu evitati problemi u żbalji tal-passat filwaqt li l-finalisti u iktar ir-rebbieħa ikunu garanzija tal-ogħla kwalità ta' kodba f'pajjiżna. Garanzija li tat prestiġju ġdid u ikbar lill Premju Nazzjonali tal-Ktieb.